Malta tibki 3 vittmi oħra ta' COVID-19 kif pajjiżna reġistra 4 fatalitajiet f'temp ta' jumejn bl-ammont ta' vittmi issa jlaħħaq l-20 persuna. Din kienet l-agħar ġurnata f'kuntest ta' fatalitajiet tal-COVID. Il-każijiet ġodda f'pajjiżna bejn il-ġimgħa u s-sibt kienu 65. Net News tul il-lejl konferma li persuna kienet tilfet ħajjita minħabba l-COVID-19. Il-Ministeru tas-Saħħa wara 12 il-sija fil-muta ħareġ żewġ stqarrijiet li fihom ikkonferma li l-fatalitajiet kienu mhux waħda imma 3. L-ewwel każ kien ta' mara ta' 72 sena li daħlet l-isptar Mater Dei fil-11 ta' Wissu u ttestjat pożittiv għal COVID-19 fit-12 ta' Wissu. Hija ġiet trasferita fit-taqsima tal-kura intensiva fil-15 ta' Wissu fejn kienet baqgħet rikoverata. L-anzjana mietet matul dan il-lejl. Anzjana oħra ta' 86 sena wkoll mietet matul il-lejl ta' bejn il-ġimgħa u s-sibt fit-taqsima tal-kura intensiva f'Mater Dei. Fit-tieni każ l-anzjana ttestjat pożittiva fit-8 ta' Settembru u daħlet l-isptar Mater Dei fit-taqsima tal-kura intensiva fis-16 ta' Settembru. Kuntrarju għas-soltu il-Ministeru għas-Saħħa fl-ebda ħin dwar dan iż-żewġ każijiet ma qal li dawn il-vittmi kellhom xi kundizzjonijiet ta' saħħa oħrajn. Intant it-tielet mewta kienet ta' raġel ta' 85 sena. L-anzjan kien ikkonfermat pożittiv għal COVID-19 fit-12 ta' Settembru meta ddaħħal l-isptar Mater Dei u għamiet fl-Infection Disease Unit fl-IDU fl-isptar Mater Dei huwa kellu kundizzjonijiet ta' saħħa ulterjuri. Fl-aħħar sigħat kellna wkoll 65 każ ġdid fil-waqt li l-każijiet attivi żdiedu b'41. Bit-total tal-każijiet attivi jitla għal 732, fatt li jikkonferma li għadna qed naffaċċjaw it-tieni mewġa ta' din il-pandemija. Semgħid ħafna t-tieni mewġa u mhux it-tieni mewġa, l-mewġ fil-baħar qiegħed. Mill-każijiet kollha li kellna il-ġimgħa rriżulta li 10 kienu ta' qraba. 3 każijiet kienu ta' persuni li kellhom kuntatt dirett ma' persuna infettata. 3 mid-dar tal-anzjani ta' San Giuseppe, każ minn Casa Antonia, każ minn laqa soċjali u każ li ttieħed minn fuq il-post tax-xogħol. Dan ifisser il-każijiet l-oħra kważi nofs ta' dak li tħabbar il-ġimgħa kienu kollha sporadiċi. Aħbar pożittiva hi li fl-aħħar 24 siegħa fuq 21 pazjent minn dil-imxija. Il-ġimgħa li għaddiet fit-28 ġimgħa tal-pandemija pajjiżna ra żieda ta' kważi 400 każ ġdid illi kien ammont rekord. Bil-professur Charmaine Gauci issa tappella lin-nies sabiex jużaw il-maskri protettivi l-ħin kollu meta jkunu barra. L-appell tagħna min-naħa ta' saħħa pubblika huwa li l-maskri kemm jista' jkun jistgħu jintużaw kullimkien la darba toħroġ mid-dar. Importanti li inti tilbes il-maskra. Intant fi stqarrija maħruġa fl-aħħar sigħat, it-tobba li jieħdu ħsieb l-anzjani appellaw biex mill-ġdid tiddaħħal emerġenza tas-saħħa pubblika.